Stħarriġ dwar ix-xejriet tat-taxxa fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea juri li matul is-sena li għaddiet Malta kellha sitt l-inqas rati ta' taxxi fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li l-livell ta' taxxi f'Malta s-sena l-oħra kien ta' 32.7% tal-prodott domestiku gross. Din iċ-ċifra mhux biss hija 7.6% inqas mill-medja Ewropea ta' 40.3%, iżda kważi 2% inqas minn kemm kienet fl-2008. L-ogħla livell ta' taxxi ġew irreġistrati fi Franza b'aktar minn 48%, fil-Belġu bi ftit aktar minn 47% u fid-Danimarka bi kważi 46% tal-prodott domestiku gross. Minnaħa l-oħra, l-Irlanda bi 23%, ir-Rumanija bi ftit aktar minn 27% u l-Bulgarija bi kważi 30% kellhom l-inqas livell ta' taxxi. Il-pubblikazzjoni tal-Eurostat turi wkoll kif matul is-sena li għaddiet Malta kienet fost grupp ta' 7 pajjiżi biss li naqsu l-livell ta' taxxi fuq iċ-ċittadini tagħhom meta mqabbel mal-2017. Fil-fatt, fl-2017, 17 il-pajjiż Ewropew kienu żiedu t-taxxi, bl-akbar żieda seħħet fil-Lussemburgu, fir-Rumanija u fil-Polonja. Joħroġ ukoll li rata tat-taxxa fuq ix-xogħol u fuq il-konsum f'Malta kienet fil-medja tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru wkoll li Malta kellha r-raba l-inqas rata ta' kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali tal-prodott domestiku gross. Ir-rata f'Malta s-sena l-oħra kienet ta' 6.2% tal-prodott domestiku gross li hija inqas minn nofs il-medja Ewropea. L-istħarriġ tal-Eurostat juri li fl-2018 id-dħul mit-taxxa fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea żdied bi ftit meta mqabbel mal-2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.